Evidenti li l-gvern li ilu xhur jitkellem dwar deċiżjonijiet meħuda għabbażi ta' xjenza mu qed juża l-ebda metodi xjentifiċi imma qed jispiċċa jbiddel u jillapazza skont il-pressjonijiet li jkollu. Wara li l-gvern ġimgħat-ilu għażel li kastiga lil min għal xi raġuni kellu jsifer lejn pajjiżi fid-dark red zone billi jimponilhom kwarantina f'lukandi, l-erba' wara nofsinhar id-deputat Prim Ministru Chris Fearn ħabbar li dan l-obbligu issa mhux se jibqa' fis-seħħ. Dan kollu wara kbir li nqala fuq il-midja soċjali fl-aħħar jiem meta nħolqu sitwazzjonijiet diskriminatorji fejn saru eċċezzjonijiet għal persuni li ġew minn dawn il-pajjiżi iżda mhux għal persuni bi bżonnijiet speċjali. Wara li anke l-Partit Nazzjonalista jingħaqad mal-appelli biex il-Gvern iwaqqaf din il-miżura li ġiet deskritta bħala drakonjana minn uħud, id-deputat Prim Ministru sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet u matula qal li wara tibdil li kien hemm fl-aħħar jiem din il-miżura issa tista' titneħħa. Mitlub ma jitrattax li ċittadini ta' ġaħan, Fearn baqa' ma qalx x'kien li nbidel. Aktar importanti meta Net News staqsa lil Fearn jekk min ħareġ l-eluf minn butu għal din id-deċiżjoni tal-Gvern u x'sejħu flusu lura, kien evidenti li dan mhux se jiġri u li dawn ir-residenti Maltin jistgħu jinsuha li se jiġbru lura l-flus li rmew biex għadu f'lukanda kontra r-rieda tagħhom meta kellhom residenza fejn imorru. Il-Gvern issa li biddel dawn il-regolamentazzjoni mill-lum għall-għada minħabba l-inqala dan la se jkun qed jagħti l-flus lura lil dawk kollha li ħarġu 1400 kull wieħed biex għadu f'dawn il-lukandi tal-kwarantina minkejja li għandhom residenza tagħhom. Grazzi. Ma naqbel assolutament xejn miegħek meta qed tgħid li ma nbidel xejn. It-tweġiba ta' Chris Fearn għall-mistoqsija tagħna dwar jekk il-Gvern hux se jirrifondi dawn il-flus kienet din. Il-mistoqsija dwar meta jinqsu l-miżuri diġà ġibtan. Tweġiba li ma kellha xejn x'taqsam mal-mistoqsija tagħna. Evidenti minn dak li qal Chris Fearn li dak li qed insistu dwaru ħafna nies, inkluż il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, li min ġie sfurzat iħallas l-eluf biex qatt maqful f'dawn il-lukandi jingħata flus lura mhux se jseħħ. Dan jikkontrasta mal-mod kif il-Gvern kien ħallas minn butna biex iġib f'pajjiżna studenti mhux imlaqma u wara li ħafna minnhom irriżultaw pożittivi għall-virus żammhom f'lukanda apposta u mbagħad ħallsilhom biex bagħthom lura f'pajjiżhom. Flus li ħarġu mit-taxxi tagħna. Turija tal-mod inkompetenti u bla doċċ li bih ittieħdu ċertu deċiżjonijiet li fl-aħħar mill-aħħar iħallas għalihom il-poplu.